Lejtina tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraglitu, imbierek għal-Bira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqadsa Immakolatu Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu, faħrumu li intom ġnus kollha. Għax bira jitjubitu magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Taċ-ċenaklu naħseb il-qudiem jibdew jorganizzaw jġibu x-xukamani u ntuhom. Tajjeb għaliex naħseb minn qiegħed iqossu l-bart titfa' xukaman fuqek tħossaw ftit aħjar. Aħna qegħdin nħossu l-kesħa.
imma l-erwieħ tal-purgatorju qed iħossu dak in-nar tal-fjammi tal-purifikazzjoni. Taħsbux li hija xi ħaġa simbolika għax hija reali. U barra dik il-tbutija għandhom it-tbatija li qegħdin jarfu li huma mistednin is-sejħa tagħhom kienet li jintaqgħu magħna u qed jistennew dik it-tama, it-talb tagħna biex jiltaqgħu miegħu. Ejjew f'dal-momenti, ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna. U bħalma minna l-ewwel qudies nerġgħu nagħmlu issa. Ejjew narfu id-dnubijiet tagħna. Ninżlu għal-kubdejna. Tiġħad id-dnub iva niġħad. Tiġħad is-supervja. Tiġħad ir-rabja iva niġħad. Tiġħad l-ejra. Tiġħad ir-reba. Tiġħad l-indifferenza. Tiġħad it-telqa. Tiġħad iż-żina u passjonijiet. Mulej Ġesu qed jiddispjaċina. Qed nindem id-dnubieti. Qed idwedek li nagħmel dak kollu li nista' nagħmel. L-atta li ndiema flimkien. Mulejja Alla tiegħi jisobija b'qalbi kollha minn dnubieti ta' ħajti kollha. Jisobija mulejja l-ġenna li tlift u għall-infern li rbaħt. Imma fuq kollox jisobija xi reġt u offendejtek li inti kollok tiba u ħnina. Inħobbok mulejja, inħobbok fuq kollox. Millum il-qudiem bil-għajnuna mqazza tiegħek. Ma nidnibx qatt u qatt iżjed u l-amur fejn dari nidneb, iżda naħrab dak kollu li dari waqqani fit-tnub. U għal-kubdejkom. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaffrinna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-qudisa qegħdin nofruha Antonio u Paola Camilleri. Nitolbu. Fit-tjiba tiegħek mulej bil-wifqa. Għatu widin għal-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmin ta' jibnek mill-imwiet. Hekk titqawwa tama tagħna fil-qawmin mixtieq tal-qadija kollha tiegħek għal-ħajja bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Ġobb wieġeb u qal: mhux li kien jiġi maħżuż fi ktieb jew b'xafra tal-ħadid u ċomp għal dejjem fil-blat jitnaqqax. Jiena naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trab iqum. U wara li jintemm ġildi mingħajr laħmi nara lil Alla li jiena narah ma' ġenbi. Il-kelma tal-mulej. Nemmen li għat nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin flimkien. Nemmen li għat nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Il-mulej u d-dawlu salvazzjoni tijaj, minn min għandi nibsa. Il-mulej il-ken tijaj u d-min għandi nitwerwer flimkien. Nemmen li għat nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. ħaġa wahda tlabt l-mulej li l-anfittex, li nammar f'dar il-mulej il-jim kolla ta' ħajti, biex nitaxxaq bil-ħlewa tal-mulej u mbakkar fit-tempju tiegħu flimkien. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Isma' mulej il-leħen tiegħi meta ngħajjat, ħenna lija weġibni. Jiena nfittex il-wiċċek mulej
la taħbix wiċċek minni flimkien. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, som sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej flimkien. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. Għali minn littra ta' San Pawla Apostlu l-Rumani. Ħuti, it-tama ma tqarraqx bina għaliex l-imħabba ta' Alla issawbet fina permezz tal-Ispirtu Santu li kien moti lilna. Meta kien il-waqt u aħna konna għadna bla saħħa, Kristu miet għal dawk li kienu bla Alla. Wieħed bil-kemm imut għal bniedem ġust, għat li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed tajjeb. Iżda Alla wera mħabtu lejna meta Kristu miet għalina. Aħna iġġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna edewwa ta' Alla, tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbib miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa ksibna l-biberija ma' Alla. Il-kelma tal-mulej. Bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, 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 alleluja. Ir-rieda ta' missieri hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Alleluja, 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 alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: dak kollu li missieri jagħtini jiġi għandi. U min jiġi għandi ma nkeċċeħx il-barra. Għax jiena nżilt mis-sema biex nagħmel mhux ir-rieda tiegħi, imma r-rieda ta' min batni. Issa rida ta' min batni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dawk kollha li tani. Iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum, għax ir-rieda ta' missieri hija din li kull min jara l-iben u jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. U jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Il-kelma tal-mulej. Santa Ġertrude jiena nħobb ngħidil għaliha l-esperta fuq l-erwieħ tal-Purgatorju. Hemm tradizzjoni qawwija ta' talba li Ġesu ta' lil Santa Ġertrude. U qalilha biex din titloba bil-qalb għall-erwieħ
tal-purgatorju. Jekk jirnexxilek titloba verament bil-qalb, ma' kull talba li tagħmel, jitilgħu 1000 ruħ fil-purgatorju għal-ġenna. 1000 ruħ. Tafu għat-talba? Ħanispjega. Kieku minix konvint minn din it-talba u ma dejtx minn esperjenzi personali tagħha, kieku minix qed nippretka. Imma konvint li din it-talba li Ġesu ta' li Santa Ġertrude hija talba li meta tingħad bil-qawwa, bit-talb u bil-fidi, jitilgħu erwieħ il-ġenna. Hija talba li dawn kollha li ħadu sehem fil-qudisa li għadni kemm għamilt jiena f'dan iż-żmien ta' Novembru ġement nitlobha waqt il-konsagrazzjoni eżatti meta jkolli f'idejja id-demm prezzjuż tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Għax huwa hemmhekk il-qofol ta' din it-talba. Ħanirrepetija u ħanispjega biex intom iddaħluha fil-qalb tagħkom. Missier etern, it-talb huwa indirizzat lill-Missier etern. Għax huwa hu l-ħaliq ta' kollox. Huwa hu li Ġesu Kristu joffri id-demm għażiż tiegħu lilha. Huwa hu li ġie biex jagħmel ir-rieda ta' missieru. Missier etern. Jien naf x'jien nagħmel. Jien qiegħed noffrilek id-demm li iżjed prezzjuż tal-liben divin tiegħek. Jien qed noffrilek m'għaliex qed noffrilek x'nista' noffrilek għal dawn l-erwieħ. Tħares lejja. Imma ħares lejn ibnek il-għażiż, lejn ibnek divin, li għadda minn dak is-sagrifiċċju, minn dak il-martirju, mill-mewt, mill-passjoni, minn dawk il-pjaki, minn dak id-demm li tar fil-fraġellazzjoni. Missieratin jien qiegħed noffrilek id-demm li żjed prezzjuż, għażiż, enormi, tal-liben divin tiegħek. L-uniku iben li jintbattunna ġi fostna. Imma tħajtu għalina. Hemm sagrifiċċju, hemm offerta, hemm talba iktar qawwija minn din. Għalhekk qed noffrilek id-demm li iżjed prezzjuż, priceless. M'hemmx prezzu. Dak li ftit mumenti oħra ħajġi fuq l-artal. M'hemmx prezzu. Jiena dejjem nitlob biex imulej ħarisli. Ħalli meta jkolli id-demm għażiż tiegħu fil-kalċi. Ma jiġix xi ħaġa. U dak id-demm jinxtared. Nitlobha bil-qalb. U nitlobha biex ma ngħaddix minnha s'issa qatt ma għaddejt. Imma jista' tqum bufura riħ. Għax hemm Satana jipprova jitellef billi jwaqqa u jżeblaħ id-demm prezzjuż għadna kemm għaddejna mill-fulmuna. Dak li jixtiequ jagħmlu is-Satanisti u dak li jagħmlu jżebilħu il-ġisem u d-demm. Imma aħna lek qegħdin noffrulek dan id-demm li żjed prezzjuż tal-liben divin tiegħek. Flimkien mal-quddis kollu. Għaliex? Għax kull quddisa qed terġa' tagħmel reali il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. F'kull quddisa
Ġesu qed jerġa' jgħaddi mill-mewt tal-ħajja. Għalhekk qed nitolbuha b'dan il-mod u għalhekk Ġesu stess ta' din it-talba lil Santa Ġertrude. Flimkien mal-Qudies kollu li sejjer isir illum għax it-talba qed nagħmilha fuq dak li qed għadha nagħmel, dak li ħajjiġri. Għalhekk qed nofrulu il-Qudies kollu. Għalhekk hija talba tant qawwija. Għax din it-talba inti missejt. Tafu ma xiex? Mal-Qudies kollu. Ma dawk l-eluf u eluf ta' Qudies li qiegħed isir fid-dinja kollha. U inti qed tagħmel dik l-intenzjoni biex dak il-Qudies kollu qed jitla' quddiem il-Missier Etern. Għaliex? Għalli ma skop. Għalli rwieħ għaddisa tal-purgatorju. Għaliex għaddisa? Ejva. Għax kurruħ li qiegħda fil-purgatorju hija salva. Għax kurruħ qiegħda tistenna biex tkun miegħu. It is all a question of time. Qed tistenna iż-żmien. Issa jista' jkunu ftit jiem, jista' jkunu ftit ġimgħat, xhur, snin u snin u snin. Imma salva. Għalhekk din it-talba hija tant qawwija. Ħa nirrepetiha. U warajja irrepetuha intom darbtej oħra. Ħalli toħduha magħkom. Missier Etern, jien qiegħed nofrilek id-dem li żjed prezzjuż tal-iben divin tiegħek. Flimkien mal-Qudies kollu li sejjer isir illum fid-dinja kollha għall-irwieħ għaddisa tal-purgatorju. Nitolbuha mhux ngħiduha, nitolbuha flimkien. Flimkien. Missier Etern, jien qiegħed nofrilek id-dem li żjed prezzjuż tal-iben divin tiegħek. Flimkien mal-Qudies kollu li sejjer isir illum fid-dinja kollha għall-irwieħ għaddisa tal-purgatorju. Darb'oħra. Missier Etern, jien qiegħed nofrilek id-dem li żjed prezzjuż tal-iben divin tiegħek. Flimkien mal-Qudies kollu li sejjer isir illum għall-irwieħ għaddisa tal-purgatorju. Tridu ngħidilkom it-talba l-oħra? Jew sar ilejn. Talba lill-Anġlu ta' ġewwa Fatima. It-talba li tant tapplika fi żmien tal-lum tal-pandemija. It-talba li xi kultant nisimgħu anke saċerdoti jitolbu rużarju u jħalluha barra għax l-Anġlu għamel enfasi li di jridu ngħiduha bej posta u oħra. O Ġesu tiegħi, affridna dnubietna, ħarrisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħaniena tiegħek. Kemm hija talba adattata żminijiet tal-lum irrepetuha. Kull darba li titloba bil-qalb, kull darba qed titella erwieħ mhu speċjali li mietu bil-pandemija. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna,
ħarisna min-nar tal-infern u hemmhekk qed tagħmel ir-riflessjoni biex inti tagħmel minn kollox biex tiċħad id-dnub. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha. X'erwieħ huma? Tal-purgatorju. Speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Min għandu bżonn l-iktar il-ħniena tiegħek jekk mhux daw kollha li qegħdin f'din is-sitwazzjoni imutu f'miżerja. Qatt ma immaġinajt jiena li jmutu b'dan il-mod. Għamlu żmien mingħajr funerali. Qed nitkellem ma' ħabib tiegħi saċerdot. Mater tiegħi jaħdem hemm. Il-vokazzjoni tiegħu, il-mandat tiegħu qed hemmhekk. Dawk li qegħdin fl-ITU għalli minn barra ntuhom l-soluzzjoni. Jixtiequ jarawhom il-ħbieb tagħhom, jixtiequ jarawhom familjari tagħhom, ma jistgħux għax jittieħdu. Immaġinaw minn xi jgħaddu. U għalhekk kemm tagħmel sens din it-talba. U Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nitolbuha flimkien u mbagħad nerġgħu nagħmlu iż-żewġ talbiet għax nixtieqkom illum tmorru ma' dil-kesħa li qed tħossu bħalissa. Tieħdu magħkom daw iż-żewġ talbiet u repetuhom. Tkun qed issuq moħħok hemm imma jitlob. Tkun qed tistenna biex tixtri u biex tħallax fi supermarket għax daħlu lek ħafna nies quddiemek. Itlob. Missier eten. Flimkien. Jien qiegħed nofrilek id-dem li żjed prezzjuż tal-iben divin tiegħek. Flimkien mal-qudies kollu li sejjer isir illum għall-erwieħ għat-tissa tal-purgatorju flimkien ta' fuq dik l-oħra. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Bejnietna iddubbajt ftit commissions minn fuqkom mor tajjeb, għax kull darba li ħatejduhom jiena ħażiduli ftit merti. Ejduhom, ħallikom il-merti jitolbuhom. Għarfu il-qawwa tat-talb. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Din it-talba li sejjer ngħid sempliċi li għadni kemm ngħid issa qed nitloba għal dawk l-erwieħ li llum sejrin jitilgħu il-ġenna. Sejrin jitilgħu il-ġenna. Illum bit-talb tiegħek, bit-talb tiegħek u bit-talb tiegħek u kunu għafu. Kull ruħ li inti jirnexxilek it-tella. Fil-qudiesa l-oħra spjegajt bl-indulġenza plenarja. U issa spjegajt it-talba ta' Santa Ġertrude u t-talba tal-Anġlu. Kull ruħ li tkun tlabt u wassalta l-aħħar ftit dik l-imbottatura l-ġenna kieku tafu. Għandek qaddis, għandek qaddisa, għandek qaddisin li huma grati ħafna lek. Jitolbuhom u tafu kemm jinterċedu għalikom. Il-bieraħ kellna l-qaddisin kollha u dawk jitolbuhom, imma llum għandna daw il-qaddisin li ma nafux bihom. Dik il-qaddis, il-qaddisa, tfalu kbar u żgħażagħ li inti tkun tlabt biex jitilgħu il-ġenna. Qegħdin kollha grati biex jgħinu lilek. Kieku nifhmu eżatt, kieku nifhmu eżatt kemm ħajjitna tkun aħjar. Bit-talba għall-irwieħ li sejn jitilgħu il-lejla bit-talb tagħna. Għatihom u mulej
il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Nsejħu lilek Marija, l-għaxqa tiegħek twassal dan it-talb tagħna, dan it-talb tagħkom twasslu biex l-erwieħ takkumpanjahom biex jidħlu mill-bib il-ġenna. Akkumpanjahom Marija. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-timbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Naddu għall-offertorju. Kint mulejla tolħoq inkollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-għajtu xogħol l-bniedem li minnu ssir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek Alla għal-tija. Mbierek kint mulejla tolħoq inkollu. Għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol l-bniedem li minnu ssir għalina x-xorb tar-roħ. Mbierek Alla għal-tija. Il-qana mulija la tana, li unid ma' qutimek, u għamil kun joġbuk da' sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulija suniti, u d-nob tijaj, naħini. Itolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier u li jista' kollox. Ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħek. Bit-tjieba tiegħek mulejjer għas-sagrifiċċju li se nofrulek għall-qadija kollha tiegħek ħutna l-mejtin. U għal daw kollha li raqdu fi Kristu biex f'dan is-sagrifiċċju tal-għaġeb jeħilsu mill-irbit tal-mewt u jistħoq ilhom jieħdu u jidħlu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulejja la tagħna. Sewwa xeraq tas-sew mulej mis-siq qadis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem kollhom kien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. U s-Salvatur tad-dinja. Il-ħajja tal-bnedmin u l-qama tal-imwiet. Biħil tajja kollha tal-anġ li ferħan għal dejjem quddiemek. Iqimu l-kobor tiegħek
Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ttellulek. Qadis, qadis, qadis. Mulej Alla tal-eżerċti, smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. فتحنا قلبنا عليك مولاي جسو. جسو محبوب. نستدنوك biex tiġi fuq l-artan. Ġesu maħbub hija s-saltan fuq il-knisja tiegħek. Ejja Ġesu. Qaddis ta' sew int mulej. Inti lajna ta' kull dosija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Krist li meta kien se jingħata biex merraj ħibati għal-ħobs rat il-ħajr qasam tali disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu wkoll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, xal-kalċi. Reġarat il-ħajr, tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu, u ixarbu minna l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerri talikom u għal-ħafna, għal-maħfra, ta' tnobiet. Għamlu ta' تفكيرتي id-dem li zjed prezzjuż tal-liben divin tiegħek flimkien mal-Quddis kollha li sejjer isir illum għall-erwieħ għad-disa tal-purgatorju. Missieret jien qiegħed noffrilek
id-dem li jżjed prezzjuż tal-liben divin tiegħek flimkien mal-qoddis kollha. Sejjer isir illum għall-erwieq qaddisa tal-purgatorju. Mis-sejret jien qiegħed nofrilek id-dem li jżjed prezzjuż tal-liben divin tiegħek flimkien mal-qoddis kollu li sejjer isir illum għall-erwieq qaddisa tal-purgatorju. Għandi l-ħaġġ għall-erwieq tad-dinja kollha. Tħalli l-ebda qatra ta' demek tinxteret għal xejn. M'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. U naħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-feraq minn tiegħek. Nistennewk. Verament nistennewk. Ejja mulejġis. Sama tiġi fil-glorja. U għalhekk għandhom nagħmlu dam tifkira tal-mewt u qamin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. Irrodulek ħajta li joġbok tilqana qudiemek biex naqduk. Minċu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lejna li naħdu sem il-ġisem u dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxeħda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franċisku. Mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu mas-saċerdoti mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħajna lina l-kon nitolbuk. Għatina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien ma' Marija l-Verġni Mqadsa u mal-Awomna. San Ġosep, San Pawl mis-Siena, San Matteo, Santa Ġertrude. Għad-dissin protetturi kollha tagħna li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jiena talilek Alla missilli tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Verament bil-qalb nitolbu t-talba li għallemna Ġesu. Messina li jinti f'ismawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum ħatina l-lum. Għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La daħanix fit tiġrib iżda ħlisna mit-teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull teni. Ħatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U lej Ġesu Kristu lejt l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. Tħares lejn nobietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu laqda li inti trid fiha. Int li tgħix u s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien ma' dehem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu swew l-inna se tqarbu bijom għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf Alla li tneħħid nobijiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nobijiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħid nobijiet ta' dinja għatina l-bal. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx ta' kundanna lija, iżda fil-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħassin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu Ġesu. Danu l-ħaruf Alla. Danu għadak li neħidnu bejt ta' dinja. Danu għadak li għaddam il-mew tal-ħajja. Is-Salvatur tagħna. Ħini aħna mistidna għal di l-ikla għattisa. Mulej ma jistħolix tħodda tissaqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infeja. U intom li qegħdin issegwuna fuq il-Facebook. X'enqu għal Ġesu. Ejdulu kemm tixtiequ titqarbnu realment imma ma tistgħux. Imma tqarbnu. Għamlu tqarbina tax-xewqa. Ejdulu li tafdaw, li tħobbuh, li tqimuh, li tadurawh. Ejdulu li minajru maħna xejn. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
Memorja tagħna tiegħek mulej Ġesu. Tanti jaħlewa. M'hemmx bħala. Ġisem ta' Kristu salvani. Dem ta' Kristu wisqini. Ilma tal-kustat ta' Kristu waħsenni. Passjoni ta' Kristu sabbarni. O Ġesu ħanini ismani. Fil-pjagi tiegħek aħbini. Talini qat ninferet minnek. Mill-ladu ħażin ħarisni. Fis-sija ta' mewti sejjali. Ġew waħdanek il-qani. Biex mal-anġlu qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Totus, tuus, kull ma għandi huwa tiegħek Marija. Missieret, jien qiegħed nofrilek li tem li żjed prezzjuż tal-eben divin tiegħek. Flimkien mal-qudies kollu sejjer isir illum għal-erwieq qaddisa tal-purgatorju. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nobietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieq kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tan-nina tiegħek. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistriħu fis-sliem. San Mikiel Arkanġlu. Nfakrukom fil-program li għanna l-din il-ġimma. Pitada, skużawni l-erba, nkunu qegħdin fil-Knisja Parrokjali tal-RND fis-6:30 qudiesa wara adorazzjoni. U
u wara nkunu qegħdin nikkellmu in-nies. Il-ħamis fil-għaxija imħeġġin minn Santa Margherita Maria Alacoque. Namlu dak il-momenti fejn aħna inġeddu l-adorazzjoni tagħna u nakkwistaw il-wedijiet ta' Ġesu li għamlinna għall-ewwel ġimgħa tax-xahar. Fid-disa nkunu ħażabbar fiċ-ċentru Sant'Andrija, il-Knisja ta' Ġesu imsallab, salib imqaddes, fid-disa qrar fl-10 ta' fil-għaxija u disa adorazzjoni ma' tokki ta' nofs il-lejl niċċelebraw il-qudiesa tal-ewwel ġimgħa tax-xahar. Nhar il-ġimgħa jekk ma jinqala xejn nkunu fuq it-television shake fis-6:30 u disa mit-8:30 sal-11:11 nkunu qegħdin magħkom, nisimgħukom u nitolbu magħkom. Il-ħadd jekk alla jrid it-temp jippermetti fl-erba' nkunu qegħdin niqalsu il-qudiesa hawnhekk. Jekk hawn xi ħadd ġdid jixtieq li jagħtina il-numru tal-mobile, aħna nkunu qegħdin natukom il-programm, nibatulkom il-programm ta' fulkun fejn inkunu ta' kull ġimgħa. Immedjatament wara qudiesa xira nispiċċaw bit-talba tagħha, it-talba ta' Rosario. Nitolbu. Bitqarbina li għamilna mulej kattar fil-ħnina tiegħek, fuq l-qadija tiegħek il-mejtin, biex xtajthom il-grazzja tal-mamudija, hekk issa timlihom bil-għena għal dejjem fi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, imbierku l-mulej roddu ħajl, taw kollha li xtaqgħu jqerru jiena nkun qiegħed ġewwa inqarakom u nqarbinkom. Tajjeb, naddu mal-ewwel għall-adorazzjoni. Alla tana sma talbtana li sejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi ħafrinna d-nobietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' għnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferma tal-Anġu Gabriel ħabba Sidna Marija li kellha tkun omalla. Is-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semejda fl-art. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Mberka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma tal-tana, Ġesu tiegħek. Ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweq kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif fis-sema jekk da fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
Nikkonsidraw nikkontemplaw tilet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lil Missier li ben l-Ispiritu Santu. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna d-nobitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna lill-erwieħ kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Konsidraw ir-Rabba Misserum ta' Sitna Marija preżentat il-bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
سلم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائميك برك انت فوسط النساء برك الفرات تاع جفتيك جسو سلم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائميك برك انت فوسط النساء برك الفرات تاع جفتيك جسو سلم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائميك برك انت فوسط النساء برك الفرات تاع جفتيك جسو سلم عليك ماريا بالجرازيا مملية الملائميك برك انت فوسط النساء برك الفرات تاع جفتيك جسو Gloria al Messie, l'Eben o l'Spirito Santo. Maria Santissima, orina l-intijomna, għalik isma t-taltana. Ġesu twilet għalina ritikum bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kollha, speċja minn dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames u l-aħħar misterju tal-ferħ. Meta Sidna Marija tilfet il-Ġesu wara 3 jiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li titint kif is-semak da fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria al-Messie, l-Ibn u l-Ispiritu Santo. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dubietna, ħarrisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwih kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Salve Reġina, sim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlowa ta' matana. Sim għalik li kien ngħidu li xaħna t-turufnatu li tefu. Li kien għedu aħna nirkbu nolfqu dan il-wittadmu.
Ejja mill-avukata tagħna, daw għalejna dawk l-għajnijiet tiegħek tal-ħnina. Urina wardan it-turoflament, il-Ġesu fat-timbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġi Marija. Klapalina għadisa manna. Skont il-ferma tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li titint kif is-sema daflat. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, berk inti fost in-nisa, berk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria al Missir li benu l-Ispiritu Santu. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejja. Jistriħu fislim. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejja. Jistriħu fislim. Għatjom u mulej il-mistriħ ta' dejja. Jistriħu fislim. Verġni pura qabel it-twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa, berk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Verġni pura fit-twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Berk inti fost in-nisa, berk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Verġni pura wara twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa, berk il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria al Missir li benu l-Ispiritu Santu. Gloria al Missir li benu l-Ispiritu Santu. Gloria al Missir li benu l-Ispiritu Santu. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu għattalb tagħna, Missir eternali, ibna li fdejt id-dinja, Spiritu Santu Alla, Trinità mqazza l-Lawija, mqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja tagħna, Om li żjed nadifa, Om li żjed safja, Om u xebba, Om bla tebba, Om li tisħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tisħoq kull qima, xebba li tisħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta manna, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kowba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbi, farax tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnissa minar l-ewwel tibba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruftala li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruftala li tneħħid nubit tad-dinja, ħaruftala li tneħħid nubit tad-dinja, klopalina qadisom manna. Nitolbu, u Alla, inti ma tħabbira tal-anġlu, li bentijak sar bnida fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk li nisqarru Alla, kunu minn mit-talb tagħha
l-istess Kristus Sidna. Amen. Nitolmu. U għala li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb, ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda, dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek li semmim għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraglitu, imbierek kbirom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlub l-arjus tagħha fis-sema, imbierek li sem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu, faħrumu li intom ġnus kollha. Għax kbira jitu bitu magħna. Glorja l-Missil li benu l-Ispiritu Santu. Nirringrazzjawkom ta' daw kollha li kienu qegħdin iseguna mu speċjali bil-Facebook. Il-mulej magħkom. U berekkom Alla lista kollha il-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu.